L-2021 l-20 sena tal-programm Marċu Bandalori fuq Net FM li bih dan l-istazzjon serva ta' vetrina għal gażin tal-banda u pjattaforma kemm għal Festi Maltin kif ukoll għal marċi storiċi u moderni fuq il-mezzi tax-xandir. Biex jingħata bidu għal dan l-anniversarju, il-preżentatur tal-programm Joe Ketkuti il-ġimgħa filgħodu nieda l-kalendarju tant mistenni għas-sena li ġejja, kalendarju li ġie ppreżentat lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. F'messaġġ li għamel waqt it-tnedija, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan il-programm irnexxielu jagħti leħen lill-kultura u tradizzjonijiet Maltin, mod partikolari l-gażini tal-banda li huma ħafna l-qalbu tant li għal 25 sena wettaq ħidma volontarja f'żewġ gażini tal-banda. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem ġab u se jibqa' jiġi fuq qudiemnet ħidmet id-dilettanti fil-festi u f'dawn il-gażini għaliex isawru parti sostanzjali tal-kultura u l-identità Maltija. Fl-istess waqt, il-programm Marċu Bandalori jagħti valur miżjud ukoll lill-midja tal-partit u għalhekk ratħaj lil Joe Ketkuti tal-ħidma tiegħu biex jipproduċi dan il-programm. Il-preżentatur fakkar kif dan il-programm li welletu huwa tal-mijiet ta' semmija li ta' kull nhar ta' ħadd wara l-bullettin tal-aħbarijiet ta' nofsinhar jażlu li jsegwuh b'tanta attenzjoni. Kien hawn li b'mod partikolari sellem lil dawk li huma weħedhom jew morda li bil-programm jagħmilhom kumpanija, kif ukoll l-immigranti Maltin u Għawċin li lil minn xtutna li permezz tal-live stream fuq netfm.com.mt jew tal-podcast fuq Net On Demand jisimgħu dan il-programm. U wara tħajli tmexxija tal-istazzjon immexxija minn Carl Guder u Joseph Fitzpatrick, lit-tekniku John Bruno, lill-sponsors tal-programm fosthom il-Viċi Kap tal-Partit David Aġus li hemm biex jittaffew l-ispejjeż tal-pubblikazzjoni tal-kalendarju. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm ukoll il-Viċi Kap għall-Affarijiet tal-Partit Robert Arrigo, is-Segretarju Ġenerali Francis Zamidimek, il-President tal-Eżekuttiv Alex Perici Kalaxxoni u diversi uffiċjali oħra tal-Partit Nazzjonalista. Intant is-sibt bejn id-9 ta' filgħodu l-5 ta' wara bħala parti mill-attivitajiet tal-20 sena tal-programm, il-produzzjoni b'kollaborazzjoni mal-Aqda Gażin tal-Banda qed itellgħu l-attività Għati Rigal Festiv tal-Miliet Għati d-Dem fiċ-ċentru tal-Għoti tad-Dem fi Gwarda Manġa.